Aktar minn 24 sija wara, Jason McAuliffe għadu mhux talli ma skużax ruħu mal-ġurnalista ta' Newsbook Christine Mamo tal-li sansitra il-kitba bl-attakki fuq l-istess Mamo għadhom fuq il-pjattaforma tiegħu ta' Facebook. Dan kif wara li l-ġurnalista għamlet servizz fuq dak li qed jiġri fil-park ta' Taqali, id-delegat speċjali fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u chairperson tal-Park Nazzjonali Jason McAuliffe oġbu jattakka lil Christine Mamo fl-4 ta' filgħodu tal-ħamis. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin appella lil McAuliffe biex jieqaf jiffastidja lil ġurnalisti minħabba xogħolhom u kkundannat b'mod assolut id-diskors tal-uffiċjal Laburista. L-IGM spjega li l-kummenti tiegħu mantiżi biex jintimidaw u jibbuljaw lil ġurnalisti li qegħdin hemm biex jirrapportaw, jistaqsu u jfittxu tweġibiet mingħand dawk li jinsabu fil-poter. Dan fil-waqt li ntqal li Jason McAuliffe irid ikun trasparenti. Hekk ukoll saħqet laqda PEN Malta li saħqet li McAuliffe huwa uffiċjal pubbliku mħallas minn flus il-poplu u li huwa obbligati wieġeb id-domandi tal-ġurnalisti inkluż dwar iż-żrar f'Taqali. Taħt il-kitba ta' Jason McAuliffe sansitra kritika l-eks kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Midja Laburista Sandro Mangione, fejn fil-waqt li saħaq li moġbux l-istil ta' rapportaġġ tal-ġurnalista xorta waħda qal illi l-attakki fuq il-ġurnalisti individwali minn għandu l-poter u mħallas mit-taxxi tal-Maltin kollha mhux aċċettabbli f'demokrazija. U għakompla li nafu sow din il-kultura fejn tista' twassal referenza ċara u tonda d-destini li kien imiss lil ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia. Bir-risposta ta' McAuliffe tkun Sandro, jien l-istil tal-pinzetta tiegħek ma joġobnix. Fl-attakki personali tiegħu l-uffiċjal Laburista sansitra żeffen fin-nofs lil ħul ġurnalista li preżentament jaħdem fl-uffiċċju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Attakki deskritti minn bosta bħala isteriċi u insensati, partikolarment meta ġejjin minn uffiċjal pubbliku. Intant, brabta ma dan kollu, il-ġurnalista Christine Mamo kitbet fuq il-medja soċjali fejn fost oħrajn saħqet li l-ħidma tagħha se tkun qed tkompli aktar minn qatt qabel.